Mit-tnejn filgħodu fetħet ir-reġistrazzjoni għal dawk li għandhom il-fuq minn 35 sena sabiex jitlaqmu bid-doża addizzjonali. Biex tapplika għad-doża tal-booster trid tkun ilek iżjed minn 4 xhur laħadd it-tieni doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Wieħed jista' japplika fuq is-sit vaccine.gov.mt. Intant Malta għandha t-tieni l-iżjed nies imlaqma mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea bil-booster għal kontra il-COVID-19. Dan ħareġ skont statistika ippubblikata mis-sit awtorevoli Politico. Dan hekk kif pajjiżna ngħataw iżjed minn 32 doża tal-booster għal kull 100 persuna. Bl-iżjed pajjiż li laqam nies bil-booster fl-Unjoni Ewropea huwa l-Awstrija. F'dan il-pajjiż hemm diversi restrizzjonijiet fejn fl-aħħar ġimgħat anka kien hemm lockdown nazzjonali u t-tilqim f'dan il-pajjiż sar wieħed mandatorju. Ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew il-medja tal-Unjoni Ewropea hekk kif ir-rata hawnhekk hija taf ftit iżjed minn 21 doża tal-booster għal kull 100 persuna. F'din l-istatistika ħareġ ukoll kif pajjiżi bħal Kroazja, l-Olanda, l-Estonja u l-Slovakkja għadhom ma nataw l-ebda tilqim tal-booster.